Insellmilkom. Illum l-erba' 12 ta' Awwissu. Nilqakom għall-Qudiesa u r-Rużarju immexxija minn Dun Damien Formosa, Salesjan li ġie ordnat saċerdot mill-Arċisqof f'Ġunju li għadda flimkien ma' 9 saċerdoti oħra. Fl-Evanġelju tal-jum Ġesu jurina kif nistgħu nkunu dawl għal ħutna li jaqgħu fid-dnub. Illum nitolbu għal dawk li qalbhom hija mifnija bl-imrar u r-rabja biex isibu min jurihom it-triq li twassal għand Ġesu u jfittxu l-maħfra ta' Alla permezz tas-sagrament tal-qrar. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Illum fost il-ħafna il-qaddisin illi nikkommemoraw illum hemm qaddisa waħda li jisimha Santa Jeanne de Chantal illi kienet bint spiritwali ta' San Franċisk ta' Sales li għalih Don Bosco tagħna l-isem Salesjani. Hija l-patruna ta' dawk li għandhom inkwiet fil-familja. Hija wkoll patruna ta' Romol, ta' dawk li għandhom juqodu l-bot minn mit-tfal tagħhom. U għalhekk illum ħanoffri din il-qudiesa għal dawn in-nies. Ħuti ejjew narfu ħtijitna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti, li jindnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem bil-emil u bil-ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, l-anġli l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Aħna nagħmlu l-qalb u nsejħulek Missier. Saħħaħ fina l-ispirtu ta' walita adottivi tiegħek biex jistħoqilna niksbu l-wirt li int wetna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. F'dak iż-żmien il-mulej qajjad f'udnejja bleħen qawwi u qal: Ersqu intom li tikkastigaw il-belt, kull wieħed minnkom bl-armi qerrieda f'idu. U wara jersqu 6 irġiel min-naħa tal-bib ta' fuq li jħares lejn it-tramuntana. Kull wieħed minnhom bl-armi f'idu biex ifarrak. F'nofshom kien hemm raġel ieħor liebes l-għażel u kellu fuq ġenbu il-meħtieġ għall-kitba. Dawn l-irġiel marru u qagħdu ħdejn l-artal tal-bronż. Il-glorja ta' Alla ta' Iżrael intrefet il fuq mill-kerubini għax kienet fuqhom u marret fid-daħla tat-tempju. Imbagħad il-mulej sejjaħ lir-raġel liebes l-għażel li kellu l-meħtieġ għall-kitba fuq ġenbu u qallu: Għaddi minn nofs il-belt, minn nofs Ġerusalemm
u għamel il-marka taw fuq ġbien dawk li ssibhom jitniedu u jitbikkew minħabba l-qżiżijiet kollha li jsiru fiha. U lill-oħrajn smajtu jgħidilhom: għaddu warah minn nofs il-belt u sawtu, tħossu għal ħadd u taħfru għal ħadd, xjuħ, żgħażagħ, xebbiet, tfal, nisa, oqtluhom sal-aħħar wieħed. Imma tersqu lejn ħadd minn dawk li għandhom il-marka fuq ġbinhom. Ibdew mis-santwarju tiegħi. U qalilhom: ipprofanaw it-tempju, imlew il-btieħi tiegħi bil-maqtulin, u ħorġu. Huma ħarġu u bdew joqtlu fil-belt. Imbagħad il-glorja tal-mulej telqet mid-daħla tat-tempju u qadet fuq il-kerubini. U l-kerubini fetħu ġwinħajhom, ħarġu u ntrefgħu mill-art quddiem għajnejja, bir-roti ma' ġenbhom. Imbagħad waqfu ħdejn it-tempju tal-mulej fid-daħla tal-bieb li jagħti għall-lvant, bil-glorja ta' Alla ta' Iżrael fuqhom, min-naħa ta' fuq. Dawn kienu l-istess ħlejjaq ħajjin li kont rajt taħt Alla ta' Iżrael ħdejn ix-xmara Kebar, u għaraft li kienu kerubini. Kull waħda mill-ħlejjaq ħajjin kellha 4 uċuħ u 4 ġwienaħ, b'sura ta' id ta' bniedem taħt ġwinħajhom. U minn suret wiċċhom kienu l-istess uċuħ li kont rajt ħdejn ix-xmara Kebar. Kull waħda minnhom kienet miexja il quddiem. Il-kelma tal-mulej. Ola mismewwiet u seb il-mulej. Ola mismewwiet u seb il-mulej. Faħru għaddejja tal-mulej. Faħru isem il-mulej. Ikun isem il-mulej imbierek min issa u għal dejjem. Ola mismewwiet u sebħ il-mulej. Min tluħ ix-xemx sanżula ikun infaħħar isem il-mulej. Oli fuq il-ġnus kollha il-mulej. Ola mismewwiet u sebħu. Ola mismewwiet u sebħ il-mulej. Minu bħal mulej Alla tagħna li qiegħed fil-għoli u li jħares l-isfel lejn ismewwiet u lejn l-art. Ola mismewwiet u sebħ il-mulej. Alla kien li ħabbeb il-ħolqien miegħu innifsu permezz ta' Kristu u fdanna il-ministeru ta' din il-ħbiberija. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Il-glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: jekk ħuk jaqa' f'xi dnub, mur sibu waħdu u idbu. Jekk jisma' minnek, tkun irbaħt lura lil ħuk. Jekk ma jismax, erġa' mur u ħu miegħek wieħed jew 2 oħra biex kull ma jingħad jissaħħaħ bil-kelma ta' żewġ xhieda jew 3. Jekk imbagħad anqas minnhom ma jkun irid jisma', mur għid lill-Knisja. Jekk anqas mill-Knisja ma jkun irid jisma', żommu b'wieħed pagan u pubblikan. Tassew ngħidilkom li kull ma torbtu fuq l-art ikun marbut fis-sema u kull ma tħollu fuq l-art ikun maħlul fis-sema. Ngħidilkom ukoll li jekk 2 minnkom fuq l-art jollu leħinhom flimkien biex jitolbu xi ħaġa, missieri li hu fis-smewwiet jagħtihilhom. Għaliex fejn 2 jew 3 ikunu miġbura f'ismi, hemm inkun jien f'nofsu.
il-kelma tal-mulej. Dawk illi jitqazzu mid-dnub ġew immarkati bis-sinjal tas-salib. Bit-taw smajna fl-ewwel qari. It-taw hija littra T li hija bħal forma tas-salib Franġiskan. Illi hija tirrappreżenta wkoll is-salib quddiem ta' Kristu. Il-ktieb ta' Eżikiel illi bħal kotba oħra illi jitkellmu fuq l-aħħar ta' żminijiet jużaw lingwaġġ partikolari, lingwaġġ eskatoloġiku ngħidulu, u li fih ipinġu id-dinja bħala tempju. U li t-tempju bħala mudell tad-dinja. Għaliex? Għaliex meta Alla ħalaq id-dinja rid joħloqha bħala tempju, fejn kollox jagħtih ġieħ, kollox jagħtih glorja. Għalhekk imbagħad fil-Vanġelu li qrajna llum nisimgħu illi meta xi ħadd jaqa' fid-dnub inwidbuh. Irridu noqogħdu attenti kif nagħmluha. U Sant'Augustin jagħtina mudell ta' kif għandna nagħmluha. Għaliex? Għaliex meta jiena ħammur inwiddeb lil-ħija u qed jgħid lil-ħija. Għaliex? Għaliex nista' tiġini t-tentazzjoni li nwiddeb superjuri, però lis-superjuri rridu noqogħdu attenti kif ħanwidbuhom. Ukoll ma rridux nagħmlu ir-reputazzjoni tagħna illi tiġi fin-nofs. Mela, jekk ħanwiddeb il-ħija, ħanwidbu fuq xi ħaġa serja, bħal dnub mejjed. Irrid noqgħod attent, però, illi jiena m'iniex qed nagħmel l-istess ħaġa. Jekk jiena kolpevoli għall-istess ħaġa li ħanwiddeb lil-ħija dwarha, irrid nagħmel xi ħaġa fuqha jien ukoll. Nista' xorta nwidbu, nista' ngħidlu ara, jiena għandi l-istess problema tiegħek. Nixtieq illi nirbaħha, bħalma nixtieq illi tirbaħha inti wkoll. Ejja nippruvaw flimkien. U jgħidilna wkoll il-Vanġelu illi jekk tnejn jitolbu flimkien, Alla jaqlalhom il-grazzja, speċjalment li joħorġu minn dnub, minn xi ħaġa serja. Il-ġenituri għandhom ukoll ir-responsabilità li jwidbu. Fil-każ tal-ġenituri mhux id-dnub il-mejjed biss, mhux l-affarijiet serji biss, imma anke l-affarijiet żgħar. Għaliex? Għaliex it-tfal dawk li huma żgħar irridu nwidbuhom minn età żgħira. Ħalli jikbru f'ċittadini u Kristjani tajbin. Għalhekk nieħdu l-kelma tal-lum b'responsabbiltà u evanġelu prattiku ħafna. Alla jrid illi d-dinja tiegħu, id-dinja li tagħna hija tkun tempju, illi dak kollu li nagħmlu fid-dinja ikun jagħti ġieħ lilu. U meta aħna b'imħabba, brida tajba, inwidbu lil-ħuna, lil-oħtna, l-tfal dawk li aħna responsabbli tagħhom qed inkunu qed nagħmlu tempju aħjar minn din id-dinja. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nresqu talbit tagħna illum, ejjew nitolbu għall-Knisja, għall-mexxejja tal-Knisja, ħalli jkunu dejjem mdawlin bl-Ispirtu Santu għal ġid tal-Knisja kollha. Nitolbu, ismana nitolbu mulej. Nitolbu għall-mexxejja ta' pajjiżna, għal dawk kollha li għandhom awtorità, ħalli
imexxu lil pajjiżna b'mod li huwa den b'mod illi ikun tajjeb għalina l-kol. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li huma morda, għal dawk li qed taħkimhom il-biża' minħabba s-sitwazzjoni bil-pandemija li għandna. Ħalli jagħmlu l-kuraġġ, ħalli jsibu wkoll is-saħħa fit-talb. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Nitolbu wkoll għar-romol, nitolbu wkoll għal dawk li ikollhom joqogħdu l-bogħod minn ulidhom ħalli bl-interċessjoni ta' Santa Jeanne de Chantal isibu l-faraġ. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. U nagħmlu dan it-talb kollu bi Kristu Sidna. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għat-tiġir tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħares bis-slim mulejn lejn il-Knisja tiegħek u ilqa' l-offerti li qiegħda tagħmillek. Għax kont int fil-ħnina tiegħek li tajta l-qawwa li toffrihomlok u bil-qawwa tiegħek biddilthom għalina fis-sagrament tas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżoħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddis. Alla dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Għax int fit-tiba tiegħek ħlaqt il-bniedem wara li bil-ġustizzja tiegħek ikkundannajtu, fil-ħnina tiegħek fdejtu bi Kristu Sidna. Bih iqimu l-kobor tiegħek l-anġli, iqumuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat, il-kol ferħana, ifaħruk is-smewwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet l-art mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, int lajn ta' kull qdusija.
Tqaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi. Reġa' rat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Nħabbru Il-mod tiegħek mulej, nxandu bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nrodulek ħajr għax ogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk, u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li neħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qiegħed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħudna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qadisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jibda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħarisx lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi l-xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew li nisert għal mal-ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina.
ħaruf tala li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu, nitolbok li tintqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda għal-ħniena tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu li jneħħi d-nubit tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisroqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Nitolbuk mulej biex jitqarbina li għamilna bis-sagramenti tiegħek issalvana u twettaqna fid-dawl tal-verità tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Berikna Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Roddu ħajr lill-Alla.
tolbu r-rużarju flimkien, illum nimmeditaw il-misteri tal-glorja. Nibdew l-ewwel misteru minn tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jekk fl-art. خبزنا كل يوم أعطينا اليوم أغفرنا ذنوباتنا كما نغفر من ħati għalina u la tdaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla topalina metunbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla topalina metunbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla topalina metunbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla topalina metunbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla topalina metunbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla topalina metunbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla topalina metunbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla topalina metunbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla topalina metunbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla topalina metunbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. It-tieni misteru minn tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema fi ħdan missieru. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jekk fl-art. خبزنا ده كل يوم أعطينا اليوم أغفرنا ذنوباتنا كما نغفر من ħati għalina u la tdaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla topalina metunbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla topalina metunbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla topalina metunbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla topalina metunbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla topalina metunbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla topalina metunbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla topalina metunbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla topalina metunbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marja Malla tlobalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbarkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlobalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Kontemplaw it-tielet misteru minn tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispiritu Santu fuq l-apostli imdawrin ma' Marija. Missierna li inti fis-smewit jitqaddes ismek. Tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħafna ta' kuljum għatina l-lum għafrina d-dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u l-addaħannix fit-tiġrib izdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbarkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlobalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbarkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlobalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbarkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlobalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbarkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlobalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbarkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlobalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbarkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlobalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbarkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlobalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbarkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlobalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbarkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlobalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbarkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlobalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier liben l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ir-raba misteru minn tal-glorja. Meta Sidna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Missierna li inti fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħafna ta' kuljum għatina l-lum għafrinna d-nabietna bħalma nafru minnu ħati għalina u l-addaħannix fit-tiġrib izdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbarkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlobalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbarkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlobalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbarkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlobalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbarkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlobalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbarkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlobalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbarkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlobalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbarkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Malla Topalina Matumbin, issa u fis-sija tal-mewt. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla Topalina Matumbin, issa u fis-sija tal-mewt. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla Topalina Matumbin, issa u fis-sija tal-mewt. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla Topalina Matumbin, issa u fis-sija tal-mewt. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Il-ħames misteru minn tal-glorja. Meta sitna Marija ġiet inkurunata, Reġina tas-sema u tal-art. Missierna li inti fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum magħtina llum, għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla Topalina Matumbin, issa u fis-sija tal-mewt. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla Topalina Matumbin, issa u fis-sija tal-mewt. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla Topalina Matumbin, issa u fis-sija tal-mewt. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla Topalina Matumbin, issa u fis-sija tal-mewt. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla Topalina Matumbin, issa u fis-sija tal-mewt. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla Topalina Matumbin, issa u fis-sija tal-mewt. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla Topalina Matumbin, issa u fis-sija tal-mewt. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla Topalina Matumbin, issa u fis-sija tal-mewt. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla Topalina Matumbin, issa u fis-sija tal-mewt. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkint fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla Topalina Matumbin, issa u fis-sija tal-mewt. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja l-ewwa u tama tagħna. Slima lik lelek ngħidu għaliex aħna trufnati u li teva. U lilek li tniedu aħna li nibqu nolfqu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-trufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Tlopalina qaddisom Malla biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. Għall-intenzjoni tal-Papa, missierna li inti fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum magħtina llum, għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkint fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla Topalina Matumbin, issa u fis-sija tal-mewt. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Talba lil San Mikil. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażżan Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern
lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerraw fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Litanija tal-Madonna. Mulej ħnina, mulej ħnina. Kristu ħnina, Kristu ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Iben Alla li fdejt id-dinja. Spiritu qaddis Alla. Trinità qaddisa Alla wieħed. Imqazza Marija. Imqazza Alla. Imqazza x-xebba ta' xbejbiet. Om ta' Kristu. Om il-Knisja. Om tal-ħnina. Om tal-grazzja talla. Om li żjed safja. Om li żjed nadifa. Om muxebba. Om bla teba. Om li tisħoq l-imħabba. Om tal-aġeb. Om tal-parir tajjeb. Om ta' min ħalaqna. Om ta' min salvana. Xebba kollok aqal. Xebba li tistħoq kull qima. Xebba li tistħoq kull foħrija. Xebba kollok seta. Xebba kollok ħnina. Xebba dejjem marbuta malla. Mera tal-qdusija. Tron tal-erf. Bidu tal-ferħ tagħna. Amara tal-Ispirtu Santu. Amara ta' kull grazzja. Amara ta' kull tiba. Warda mistika. Torri ta' David. Torri ta' Lavorju. Dar ta' Deb. Arka ta' Rab tal-ġdida. Bib ta' sema. Kewba ta' filgħodu. Saħħa tal-morda. Ken tal-midimbin. Faraġġ tal-immigranti. Faraġġ tal-imniktin. Għajnuna tal-insara. Sultana tal-anġli. Sultana tal-patriarki. Sultana tal-profeti. Sultana tal-apostli. Sultana tal-martri. Sultana tal-konfessuri. Sultana tal-verġni. Sultana tal-qaddisin kollha. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Sultana mtella s-sema. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Sultana tal-familja. Sultana tal-paċi. Ħaruftalla li tneħħi d-nbiet tad-dinja, għafrilna nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi d-nbiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi d-nbiet tad-dinja, ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. U Alla li rrid li ma tħabbira tal-anġlu li ben tiegħek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġni Mqazza Marija. Għatina nitolbuk lilna li nistqarruha Alla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna. Amen. Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla jeda dak li rebħitilna il-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem qaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbir Omm Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Arus Kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddissin tiegħu. It-talba tar-Rużarju waslitna fit-tmiem dan il-mument ta' talb li ser jiġi mtenni l-lejla fil-5:30 fuq TVM2. Aħna nerġgħu nkunu magħkom għada filgħodu fid-9:30. Infakkarkom biex inkomplu nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna u għal dawk kollha fil-bżonn. Insellmilkom.